Studenti minn 8 skejjel qed jieħdu sehem fir-raba' edizzjoni tal-proġett LIFE bilan li jinħolqu proġetti tal-konservazzjoni tal-ilma fl-iskejjel. Waqt attività li fiha l-istudenti ppreżentaw l-idejat tal-iskejjel, il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli spjegat kif qed jiġu allokati 10,000 euro biex l-istudenti ikunu jistgħu jwettqu dawn il-proġetti. Wieħed mill-istudenti spjega xi proġetti għamlet l-iskola tiegħu. Bħala skola ħdimna fuq żewġ proġetti li jinvolvu l-konservazzjoni tal-ilma. L-ewwel proġett kien li nibdlu 16 vit sabiex naħlu inqas ilma u t-tieni proġettu li niġbru l-ilma ġewwa ġibjun taħt il-ground tal-iskola. Il-Ministru Miriam Dalli qalet kif b'dan il-mod qed jiżdied l-għarfien dwar l-użu effiċjenti tal-ilma. Din naraw li nkomplu ndaħlu aktar għarfien fost it-tfal tagħna dwar is-sostenibilità u f'dan il-każ anki dwar il-konservazzjoni tal-ilma. Fil-fatt ħadd gost narat minn proġetti innovattivi minn skejjel differenti fejn l-istudenti permezz tal-edukaturi tagħhom ukoll ħarġu bidejat biex f'dan il-pajjiż nibdew inrawmu għarfien akbar fejn tidħol il-konservazzjoni ta' riżorsa daqshekk importanti bħal miha l-ilma. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapjano sostna dwar l-importanza taċ-ċentru Għajn u rrimarka kif bidliet żgħar jistgħu jħallu impatt kbir. Dan iċ-ċentru nilqgħu studenti mill-iskejjel kollha f'Malta fejn nuruhom il-kunċetti ta' kif wieħed jista' juża l-ilma b'mod aħjar, b'mod interattiv, b'mod li jistgħu jinvolvu ruhom u wkoll waslu dan il-messaġġ imbagħad fl-iskejjel tagħhom, fid-djar tagħhom u wkoll fil-familji tagħhom u fil-komunità. Għal din l-attività attendew studenti u għalliema mill-Iskola Primarja ta' San George Preka, Valletta u Floriana, Savio College, l-Iskola Primarja ta' San Nikola fir-Rabat, St. Edward's College fin-Naxxar Induction Hub, St. Paul's Missionary College ir-Rabat u l-Iskola Medja Santa Teresa f'Birkirkara.